Fil-Parlament il-Prim Ministru Joseph Muscat spjega kif kontra dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni il-pagi f'pajjiżna żdiedu iktar minn taħt gvern nazzjonalista. Il-Prim Ministru innota kif wara li din is-sena tneħħew mal-2000 persuna mill-prekarjat, is-sena li ġejja se jitneħħew mal-400 oħra. U afakkar fit-tnaqqis fl-income tax imħabbar f'dan il-budget li minnu se jgawdu 160,000 persuna. Innota kif din hija t-tielet sena konsekuttiva li dan il-gvern qed inaqqas l-income tax. Dak illi ħaddieħor wiet u ma wettaqx, aħna għamilna, wettaqna saħansitr iktar. Ġie jgħidilna tnaqqis redikolu. 90 euro, 120 euro, 200 euro tnaqqis redikolu. Għal min imdorri bil-1,000,000 euro konsulenza dawk redikoli. Għal nis normali, għal familji normali, dawk importanti ħafna, Sur President. Il-Prim Ministru fisser kif kull familja qed tifranka pis relattiv ta' 1,000 euro f'taxxi kull sena. Dwar il-kontijiet ta' dawlu l-ilma, il-Prim Ministru innota kif dik imsejħa Alice in Wonderland issa dieħla fit-tielet sena tagħha. Il-bieraħ il-kap tal-Oppożizzjoni qalilna raħħastuhom il-kontijiet għax għamil BWSC u l-interconnector. Jien ngħid għalkemm kien ħmar ma għamil xew. Għax qabel l-elezzjoni, meta konna ngħidulhom ħarraħsu l-kontijiet b'25% kienu jgħidulna ma tistax issir. Tenna li fid-diskors tiegħu Busuttil nesa id-dejn kbir li l-Partit Nazzjonalista ħalla fl-Ene Malta. Dan minn barra l-kalkoli żbaljati jew qarrieqa ta' Busuttil dwar il-prezzijiet taż-żejt. Il-Prim Ministru tenna li bil-mudell li jagħmel il-Gvern l-energy mix li juża dejjem se tkun l-aħjar waħda għax jixtri l-enerġija skont kif jaqbel. Dwar il-prezzijiet tal-fuel tenna li l-hedging huwa assigurazzjoni, sistema li biha l-Gvern baxxa l-prezzijiet anke meta kien qed jogħla f'pajjiżi oħra. Dan minn barra l-fatt li joffri stabilità ta' prezz li ma joqgħodx jinbidel kull xahar. Dan bi prezzijiet li fil-medja huma orħos jew daqs il-medja tal-Unjoni Ewropea.